occasione del vostro giuramento ho il piacere di incontrarvi, voi guardie e i vostri familiari, per far crescere un'amicizia che è significativa, perché svolgete il vostro servizio così vicino a me. So che il vostro servizio è impegnativo. Quando ci sono compiti supplementari possiamo sempre contare sulla Guardia Svizzera. E così quando incontrate la gente, i pellegrini, voi trasmettete con la vostra gentilezza e competenza questo amore più grande che viene dall'amicizia con Cristo. In effetti, voi guardie svizzere siete un manifesto della Santa Sede. Il-Gwardja Pontifiċja Svizzera hija l-iżgħar armata fid-dinja kollha. Ix-xogħol tal-Gwardja Pontifiċja Svizzera sa minn 500 sen ilu dejjem kienet li tiddefendi lill-papijiet, lill-kardinali u l-arċisqfijiet li jaħdmu fil-Kurja Rumana. Mhux hekk biss, imma huma konxi, anzi jieħdu ġurament ta' lealtà li lesti jċarċru demmhom għal kap tal-Knisja Kattolika Apostolika Rumana. Come primo compito nostro è la custodia del Vicario di Cristo, del Santo Padre e i suoi legittimi successori. Siamo un corpo di giovani svizzeri che hanno deciso di portare avanti questa tradizione, ossia di portare avanti il compito dei nostri antenati, di proteggere la figura del Santo Padre, e ovviamente siamo anche indirettamente l'immagine del Santo Padre, del pontificato, dunque una custodia di pace soprattutto. Ovviamente col corso del tempo ci siamo adattati alle esigenze moderne, dunque i nostri compiti di per sé non sono cambiati, i nostri compiti principali. Abbiamo anche aggiornato il nostro sistema di difesa, il nostro addestramento e soprattutto la custodia del Vaticano, la protezione dei confini e far sì che in tutto il territorio vaticano si prosegua la giornata in maniera pacifica e tranquilla, oltre che custodire il benessere del Santo Padre. Dawn is-soldati kienu ngaġġati għall-ewwel darba minn Giulio della Rovere, jew aħjar mill-Papa Giulio II,
li ma kienx biss Papa Gwerrir li jħobb imur għall-gwerra, imma kien iħobb l-arti. Giuliano della Rovere, jew aħjar il-Papa Giulio II, ma kienx imur jiġġieled biss. Kellu ġibda kbira lejn l-arti rinaxximentali ta' żmienu. Ġab lejn Ruma artisti kbar. Ġab lil Michelangelo Buonarroti, ipitter is-saqaf tal-Kappella Sistina, ġab il-Raffaello Sanzio da Urbino sabiex ipitter il-ħitan tal-Palazzo Apostoliku u ġab lil Donato Bramante bħala l-ewwel perit tal-kostruzzjoni tal-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru. Il-Papa Gwerrir rabajnejh il-ħila militari Svizzera meta kien isqof ta' Lausanne u anke bħala kardinal meta kien akkompanja lil Carlo VII ta' Valois fil-kampanji militari tiegħu kontra s-Saltna ta' Napli fl-1494. Ma kienitx xi sorpriża li waħda mill-ewwel inizjattivi tiegħu meta sar Papa kienet li jiftaħ negozjati ma' xi kantoni Svizzeri biex jilħaq u jiffirma trattat militari. Giulio II kien determinat li jiddefendi l-istati papali minn aggressjoni ġejja minn stati oħra Taljani li ridu jaħtfuhom. Is-sitwazzjoni aggravat ruħha meta il-potenzi transalpini għamlu mill-Italja f'kamp ta' battalja endemika biex jiksbu eġemonija fl-Ewropa. Franza u Spanja kienu jqisu l-istati żgħar tal-Italja bħala prejjezz faċli u kienu tal-fema li minn minnhom jiddomina l-peninsula jiddomina l-Ewropa. Il-Pontifice kienet tiddominah mentalità militari u ried jirrimedja s-sitwazzjoni bl-istess. Ħaseb li hekk biss seta' jiggarantixxi l-indipendenza u l-libertà tal-Knisja li il-papit kollha minn Gregorju VII l quddiem tant ożżew u tqabdu għalihom. Biex tirnexxi din l-istrateġija militari, is-servizz tal-merċenarji Svizzeri kien essenzjali għad-difiża tal-Papa u l-Istat Pontifiċju. Minkejja l-oppożizzjoni tal-Konfederazzjoni Svizzera għall-insistenza papali li rrekluta merċenarji bla ma jkun qabel laħaq ftehim magħha, il-Papa irnexxielu jirrekluta reġiment ta' gwardji Svizzeri permezz tal-medjazzjoni ta' Peter von Hartenstein, prelat Svizzeru, li Giulio II kien ikkummissjona biex jinnegozja l-intrapriża. Il-patt li ġie firmat kien jistipola li dan ir-reġiment qatt ma jkun jista' jieħu sehem fi gwerer kontra stati barranin, imma użat biss għad-difiża tal-persuna sagra tal-Papa u tas-Santa Sede. Fin-nod verbale tal-21 ta' Ġunju 1505, Giulio II ħareġ ittra passaport lil 150 gwardja biex dawn ikunu jistgħu jidħlu jivvjaġġaw fl-Istat Papali biex hekk jaslu Ruma. Fit-22 ta' Jannar 1506, 150 gwardji Svizzeri daħlu fil-belt tal-Papiet, lebsin uniformijiet kuluriti li Giulio II innifsu ħejja lihom. Il-150 merċenarji Svizzeri li kienu mikrija l-ewwel darba mill-Papa Giulio II daħlu Ruma taħt il-kmand ta' Kasper von Silenen li kien in-neputi tal-isqof ta' Sitten u Grenoble. Fl-1510, Giulio II firma konvenzjoni militari ġdida biex il-Gwardja Merċenarja Svizzera saret uffiċjalment il-gwardja personali tiegħu. Wara, fil-5 ta' Lulju 1512, il-Gwardji Svizzeri ingħataw it-titlu ta' Difensuri tal-Libertajiet tal-Knisja. Għaddew 500 sena u dawn is-soldati Svizzeri għadek issibhom fl-istat tal-Belt tal-Vatikan. M'għadhomx imorru fi gwerer, però għadhom jiddefendu lill-Papa u l-Kardinali b'żelu li ma bħalu.
deve nascere prima di tutto l'interesse da parte del giovane candidato. Abbiamo adesso un sito internet dove ci si può informare e prendere direttamente contatto con il reclutatore svizzero. Dunque si fa domanda tramite questo sito, si deve mandare la documentazione necessaria e soddisfare i requisiti minimi per entrare. Dopodiché si viene contattati dal reclutatore, ci sono i colloqui, le interviste di routine e alla fine si viene convocati dal comandante e c'è il colloquio finale con lui. Ci sono i requisiti minimi? Bisogna essere uomini, maschi, dai 19 ai 30 anni, aver svolto il servizio militare in Svizzera, che tuttora è obbligatorio, avere finito la maturità professionale, dunque almeno un liceo, ed essere cattolici praticanti. Allora, quando ero all'esercito, ho fatto sergente maggiore capo all'esercito svizzero e mi sono detto che sarebbe stata una bella esperienza venire qui a Roma per fare la Guardia Svizzera Pontificia e un modo anche di approfondire la mia fede. Allora penso che ci vuole un livello altissimo di motivazione per venire qui, ci vuole coraggio, ma soprattutto quello che mi ha spinto a venire qui è soprattutto la fede. Allora sta andando bene, abbiamo tanto da imparare, quindi dobbiamo stare concentrati e sempre essere attivi, studiare per fare un buon servizio più tardi. Ho sempre visto il corpo della Guardia Svizzera Pontificia un po' come un mistero in patria, non si sapeva benissimo cosa accadeva dietro le mura del Vaticano. Si vedono queste guardie in vestiti tradizionali, in corazze, che stanno sempre accanto al Santo Padre e venendo da una famiglia cattolica praticante, arrivato a una certa età, mi sono detto che forse era il momento di andare a vedere se facevo parte di questo corpo. Dunque è stato un interesse, è stata una curiosità che poi si è trasformata nel mio stile di vita. Illum il-ġurnata, il-membri tal-Gwardja Svizzera Pontificia jassu diversi entraturi biex tidħol fil-Belt tal-Vatikan. Jassu bħal pereżempju Porta Sant'Anna, minn fejn tidħol il-Kurja Rumana għax-xogħol tagħha. Jassu wkoll il-Bieb tal-Petriano, jew inkella kif hu magħruf aħjar il-Bieb tas-Sant Uffizzju. Jassu l-Arco delle Campane minn fejn jitlu dawk li jaħdmu fil-Vigarjat tal-Belt tal-Vatikan u l-ħaddiema tal-Fabrika ta' San Pietru. Jagħtu protezzjoni wkoll il-Bib tal-Bronz, il-Portone di Bronzo, li kif tidħol minnu hemm qrib il-Prefettura tal-Casa Pontificia. Dawn is-soldati sibhom ukoll qrib id-Domus Sancte Marte, lukanda mibnija minn San Giovanni Paolo II u li llum f'waħda mill-kmamar tagħha jgħix il-qdusija tiegħu il-Papa. Il-membri ta' dan il-korp militari jassu wkoll diversi entraturi strateġiċi oħra, bħal pereżempju jassu il-kuruturi tas-Segreterija tal-Istat, jassu wkoll l-entraturi fil-Kortile del Belvedere u fil-Kortile San Damaso, minn fejn l-ambasċaturi, prim-ministri u presidenti jidħlu sabiex iżuru il-qdusija tiegħu il-Papa. Isebħu wkoll bl-uniformi ħamranija, safranija u blu tagħhom madwar il-baldakkin tal-Bernini fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan.
Kull meta l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku jippresidi fl-Ewkaristiji fl-istess bażilika f'solennitajiet varji tul is-sena liturġika. Membri għolja ta' dan il-grupp militari jiservu wkoll il-papiet tul l-Udjenza Ġenerali ta' Nhar Terba, jew fi Pjazza San Pietru, jew fis-Sala Nervi, jew fi Pjazza del Belvedere tul ix-xhur tal-pandemija. F'din l-attività ħafna drabi, il-membri tal-Gwardja Svizzera jkunu libsin pajżana, libsa skura, miżbajda u ngravata tal-lewn skur. Isegwu l-Papa kemm qrib il-Pope Mobil, jekk mhux fuqha, kif ukoll isorġu viċin il-Papa. Ikun hemm gwardji oħra qrib it-tinda fi Pjazza San Pietru, lebsin l-uniformi tradizzjonali tagħhom magħrufa bħala dik gala. Il-Gwardja Svizzera Pontifiċa, il-membri tagħha, jassu l-Papa anka waqt li jkun qiegħed iżur xi pajjiż, waqt iż-żjajjar apostoliċi tiegħu, anka meta jkun qed iżur l-Italja xi belt Taljana bħala primat tal-Italja. Mhux hekk biss, imma dawn il-gwardji jsifru xhur qabel mal-Papa jmur f'post sabiex jara li ma jkun nieqes xejn ta' sigurtà għall-Papa waqt li l-Papa jkun qiegħed iżur dak il-pajjiż jew belt fl-Italja. Il-Gwardja Pontifiċja Svizzera tilqgħu wkoll fil-Kortile San Damaso presidenti, prim-ministri u ambaxxaturi li jżuru l-Papa kull ġimgħa. Itellgħu għand il-Papa proċessjonalment sakemm jippermettilhom il-protokoll tas-Santa Sede. Meta dawn il-gwardji jiġu biex itemmu l-ħin tar-ronda tagħhom, allura jinbidlu b'ċerimonja preċiża mat-tokki ta' dħul tas-sija l-ġdida. Il-Gwardja Pontifiċja Svizzera ġiet xolta kemm il-darba tul l-istorja tagħha. Fl-1798, il-kmandant Franz Alois Pfiffer von Altishofen mar fl-eżilju mad-depost Piju VI. Wara l-mewt tal-Papa fid-29 ta' Wissu 1799, il-Gwardja Svizzera twaqfet u ġiet imdaħla mill-ġdid biss mill-Papa Piju VII fl-1801. Fl-1808, Ruma reġgħet ġiet maqbuda mill-Franċiżi u l-Gwardja reġgħet ġiet xolta. Piju VII ġie eżiljat lejn Fontainebleau. Il-Gwardja ġiet taħt il-kmandant Karl Leodeger Pfiffer von Altishofen meta l-Papa ritorna mill-eżilju fl-1814. Il-Gwardja reġgħet ġiet xolta fl-1848 meta il-Papa Piju IX ħarab lejn Gaeta. Iżda reġgħet inħattret meta l-Papa irritorna Ruma fis-sena ta' wara. Ir-regolament proviżorju approvat mill-Papa Pawlu VI ad experimentum għal 5 snin u pubblikat fit-28 ta' Ġunju 1976 stabilixxa l-istaff tal-Gwardja Svizzera għal 9 unità, b'4 uffiċjali, kappillan wieħed, 23 uffiċjal mhux kummissjonat, 60 alabardiera u 2 titnabar. Daqs 3 snin wara, fil-5 ta' April 1979, il-Papa Giovanni Paolo II olla n-numru ta' alabardiera għal 70 u bekk eleva n-numru ta' staff għal 100 unità. Bitra datata 17 ta' Settembru 1998, is-Segretarju tal-Istat awtorizza żieda tal-membri tal-Korp minn 100 għal 110 membru, kif jesiġi kapitlu 7 tar-regolamentazzjoni tagħhom. F'Ottubru tal-2019, il-Korp baqa' jikber għal 135 membru. Fil-Belt tal-Vatikan, il-membri tal-Gwardja Pontifiċja Svizzera jgħixu fil-kwartieri ġenerali tagħhom.
Wieħed jidħol minn Porta Sant'Anna minn Via di Porta Angelica. Wieħed irid jimxi minn Via di Porta Angelica, jikser mal-kanċell ta' Porta Sant'Anna, jidħol dritt l-ewwel liwja fuq ix-xelluk u ssib ruħek fil-Cortile dell'Olmo. Il-Cortile dell'Olmo faċċata tiegħu issib il-każerma tal-Gwardja Svizzera Pontificia, jew inkella il-Kwartieri Ġenerali tagħha. Il-binja fija bitħa magħruf aħjar bħala il-Cortile d'Onore, fejn fija anke ġieli jitħarġu ċerti parati. Hemm ukoll dormitorju, refettorju, l-armerija u anke il-ħanut tal-ħajjat. Allora, caserma diciamo è del Novecento ed è composta da 3 edifici. Questo edificio che vede qui sulla sinistra è la caserma degli ufficiali, dove si trovano per l'appunto gli appartamenti degli ufficiali, più in là anche gli uffici degli ufficiali dello Stato Maggiore. Qui sul lato destro troviamo la caserma centrale ed è la caserma degli sottufficiali. Qui appunto i sottufficiali, ci sono anche le stanze, una camerata a 10 lì sopra con le reclute. Attualmente siamo fortunati, abbiamo 17 reclute in formazione. Si trova anche la mensa dove noi mangiamo per prepararci per il servizio. Ci sono 2 colazioni, 2 pranzi, 2 cene per chi va in servizio e per chi poi torna dal servizio. Tenente Brighton Moser, ho sentito che la Guardia Pontificia Svizzera sta preparando un grande progetto per ricostruire la caserma, è vero? Questo è corretto, c'è proprio una fondazione svizzera che si occupa di raccogliere i fondi per la costruzione di una nuova caserma. E sarà qui? La nuova caserma avrà esattamente la stessa location come questa vecchia, viene abbattuta la vecchia caserma, ricostruita una nuova caserma con più spazi, offrirà 25% più spazio di alloggi. Le guardie avranno tutte delle stanze singole con bagno, dunque anche riservatezza che attualmente non c'è. Kif wieħed joħroġ fil-bitħa ta' dawn il-kwartieri, wieħed isib bitħa mżejna b'ħafna bnadar ikkoloriti. X'inhuma? Sono le bandiere che sono le bandiere dei nostri cantoni svizzeri. Si inizia lì giù in fondo con i primi 3 cantoni della fondazione della Svizzera del 1291 e poi successivamente la forma U fino ai cantoni più recenti che finiscono lì, che sono stati fondati prima della bandiera vaticana. Wieħed jinnota wkoll li fl-art tal-bitħa hemm ħafna linji. Dawn għalfejn jintużaw? Queste sono le nostre linee di riferimento quando facciamo la formazione con le nuove reclute che si avvicinano al nostro servizio di onore. Queste linee sono pensate per allinearsi, no? Dunque la recluta si metterà così sulla linea, inizierà prima la sua posizione di riposo perché, come ben sa, le guardie svizzere stanno in tanto tempo in piedi, dunque hanno bisogno di una buona posizione comoda e qui iniziano la formazione. Serve anche per fare l'appello quando per esempio la mattina ci sono capi di Stato, ambasciatori che vengono su al Palazzo Apostolico o anche le udienze pontificie, le messe in basilica o in piazza. Qui vengono allineate su 2 ranghi le guardie, ci sarà un appello, il controllo della tenuta, se tutto è in ordine, le scarpe pulite per esempio, e poi dopo partono già un paio di ore prima dell'evento. Il-qofol f'din il-bitħa li fija tantrat stejjer jintlaħaq f'waħda miż-żewġ ponot tagħha fejn jinstab monument li jfakkar lil merċenarji Svizzeri li tilfu ħajjithom sabiex isalvaw lil Papa Clement VII mill-qilla ta' Karlo V. Questo il cuore, diciamo, del nostro cortile d'onore è il monumento d'onore che ricorda i soldati caduti durante il sacco di Roma del 6 maggio 1527. Che c'era con loro anche
il primo comandante. Esatto, il primo comandante, questo era una particolarità, anche lui in battaglia, anche lui caduto durante il tentativo di salvataggio di Papa Clemente VII. Dunque 147 guardie assieme al comandante sono decedute durante quel giorno. Un piccolo gruppo di 42 guardie invece è riuscito a salvare Papa Clemente VII attraverso il muro che vediamo qui di fronte, il cosiddetto passetto di Borgo a Castel Sant'Angelo. E sino ad oggi noi ogni 6 maggio giuriamo, proprio in ricordo in questo eroico salvataggio, di lasciare la vita per il Papa ove occorre. F'dan il-kwartier ġenerali tinstab ukoll armerija partikolari għall-aħħar. E questa qua funge sia da armeria pratica, dunque qua abbiamo tutto il nostro materiale, ma è anche un riflesso, un pezzo di storia dei nostri antenati. Teniamo sia le cose antiche, come si può notare qui, e le cose moderne invece che usiamo tutti i giorni, dall'uniforme all'equipaggiamento moderno. Bħal kull korp militari ieħor il-kwartieri ġenerali tal-Gwardja Svizzera Pontificia, wieħed isib ukoll ħanut magħmul minn żewġ tikmamar, li fihom wieħed isib lil ħajjat Eti Ciccioni u lill-assistenti tiegħu. Kulħadd fuq xogħlu u ffokati għall-aħħar. Pezzi di stoffa per completare una divisa della Guardia Svizzera Pontificia sono 154, poi è completata da 42 accessori tra bottoni, ganci vari. Impieghiamo circa 39 ore per realizzarne una e sono colori, diciamo, particolari perché sono fatti da uno studio dai medici della Rovere, che erano i colori della famiglia, il giallo, il rosso e il blu, e questa divisa che oggi si vede è dal 1914 che esiste, così come viene costruita oggi. Il-ħajjat ta' dan li żar korp militari fid-dinja sur Eti Ciccioni ikompli jispjega kemm ikollu domanda għal dawn l-uniformijiet matul is-sena. Le uniformi che facciamo durante l'anno di solito sono circa 60 estive e 60 invernali, per quanto riguarda queste che sono di gala. Non è un numero ben definito perché dipende dalla quantità di ragazzi che arrivano ogni anno e dall'usura con cui si svolge durante il periodo dell'anno dei ragazzi, diciamo, in base a come sono attenti. Fil-proġett tiegħu li jirrestawra l-Gwardja Svizzera għal prestiġju preċedenti tagħha, il-Kmandant Jules Repon iddedika ruħu wkoll għall-istudju tal-kostumi storiċi, bilan li jiddisinja uniformi ġdida li tkun kemm tirrifletti l-kostum storiku Svizzeru tas-seklu 16 kif ukoll adattata għal eżerċizzju militari. Ir-riżultat tal-istudju tiegħu ġie ppubblikat bħala Le Costume de la Garde Suisse Pontificale et la Renaissance Italienne 1917. Jules Repon iddisinja l-uniformijiet distintivi fl-istil rinaxximentali li għadhom jintlibsu mill-Gwardja Svizzera moderna. L-introduzzjoni tal-uniformijiet il-ġodda tlestit f'Mejju tal-1914. L-elmu li jilbsu il-gwardji huwa mżejjen bir-rix tan-nama, miżbuħ aħmar. In-nama huwa l-ostrich. Fuq l-elmu għadhom iġibu is-siġill tal-familja della Rovere ta' Giulio Ttini, min ġabhom għall-ewwel darba jaħdmu fil-Vatikan. U s-siġill ta' Giulio Ttini mhux xejn ħlief is-siġra tal-Ballut.
Minkejja li fl-armerija wieħed jara ħafna armi u munizzjon differenti, dawn is-soldati baqgħu jużaw biss l-alabarda jew aħjar il-lanza fil-lingwa Maltija. Meta gwardja Svizzera jkun għassa f'xi post strateġiku fil-Vatikan u jkun qed iżomm f'idejh il-lanza, mhux suppost li wieħed ikellmu. Jekk gwardja jkun għassa f'xi post fil-Belt tal-Vatikan u jkun qed iżomm idu flimkien, allura wieħed jista' jkellmu u anke jistaqsih jekk ikun jista' jieħu ritratt miegħu. Il-membri tal-Gwardja Svizzera Pontifiċja jilbsu diversi uniformijiet tul iż-żmien tas-servizz tagħhom. Abbiamo vari uniformi per varie tipologie di servizio. Questa qua che ho io adesso è l'uniforme di gala, viene usato per tutti i servizi giornalieri e di rappresentanza. Abbiamo l'uniforme d'esercizio, che è quella che è usata soprattutto all'ingresso di Sant'Anna, che è un po' più pratica. E poi abbiamo le uniformi d'addestramento, che quelle vengono usate per le formazioni interne qui in caserma. Dawn is-soldati Svizzeri huma magħrufa kemm għad-dixxilpina kif ukoll għall-indafa estrema tagħhom. Kemm idumu jservu l-papiet fl-Istat tal-Belt tal-Vatikan, huma jagħmlu użu minn żewġ uniformijiet. Dik gala ħafna drabi għal avvenimenti kbar u dik ta' kulur blu li jużawha waqt jkunu qed jassu xi daħla fl-Istat tal-Vatikan. Dik blu skura għax-xogħol ordinarju tagħhom u dik magħrufa bħala il-gala fi ċelebrazzjonijiet speċjali u anke fil-Palazz Apostoliku. Fil-kesħa tax-xitwa, meta jassu l-bibien prinċipali tal-Istat tal-Belt tal-Vatikan, ixiddu anke kappa ħoxna fuq l-uniformi blu skura tagħhom sabiex taqtalhom il-bart. Dawn il-membri ta' dan il-korp militari jingħataw diversi taħriġ għal qaddi ta' dmirietom. Spuntare l'arma! Carica l'arma a destra! La première chose que je dis à ces recrues, c'est qu'ils entrent donc dans un monde militaire où il y a des règles qu'il faut respecter. Ce ne sont plus monsieur X ou Y, mais c'est un garde suisse. Donc il y a le comportement digne d'être garde, respecter l'institution, etc. Ensuite, il entre dans une nouvelle famille. Alors, certes, il y a des moments où il faut rester sérieux, mais d'autres moments où on peut aussi être un peu plus relax, je dirais. Mais le tout en se rendant compte et étant conscient de sa vie et de sa nouvelle fonction de garde. Abbiamo l'addestramento di tiro, dunque l'uso delle armi moderne. Abbiamo l'addestramento del corpo a corpo, dunque in caso di ingaggio corpo a corpo. Abbiamo anche un corso di psicologia, come gestire i conflitti a livello verbale, che è soprattutto quello che facciamo agli ingressi, e poi la conoscenza delle personalità del Vaticano. Il-Gwardja Svizzera Pontifiċja hi korp militari dixxiplinat u l-membri tagħha jridu jsegwu ordnijiet preċiżi. Abbiamo i servizi comandati, vuol dire che il ragazzo si sveglia presto al mattino, perché quando si incomincia presto è presto. Ci si sveglia, ci si rasa, è obbligatorio andare in servizio rasati, ci si veste in uniforme e poi si va sui posti di servizio. Una volta concluso quello possiamo tornare in caserma, deporre l'uniforme e poi si può andare fuori a godersi Roma. Mill-ewwel ġurnata tar-rekluti l-ġodda sas-6 ta' Mejju, meta sseħħi ċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra, is-soldati kadetti jitħarġu bl-assistenza tal-uffiċjali anzjani fil-ġonna tal-Vatikan. L-Istat tal-Vatikan hu stat żgħir
u l-arja tiegħu għal 8 darbiet jiġi l-ekwivalenti ta' Central Park fi New York. Ħafna drabi dawn ir-rekluti jieħdu t-taħriġ tagħhom f'dawn il-ġonna rib il-binja tal-Mużew tal-Vatikan. Durante il corso c'hanno, oltre a quello che ho le detto, le conoscenze di persone e le visite a palazzo, hanno anche un corso di italiano, corso di pronto soccorso, se dovesse sentirsi male una persona, corsi di psicologia, che poi si svolgerà in Svizzera assieme agli altri corsi tattici, tiro, difesa personale. Tutti questi corsi avvengono in Svizzera. Anche corso atletico, per esempio? Abbiamo un esame sportivo che fanno anche qui durante la scuola reclute. È importante che si è fit for the mission, dunque pronti per andare in servizio. Fit-tmiem il-kors, ir-rekluti joqogħdu għall-eżami. Allora, durante la loro formazione, questo è corretto, fanno diversi esami di conoscenza per essere pronti per andare in servizio. La scuola recluta dura 2 mesi. Il primo mese di solito avviene qui, nelle mura vaticane, per apprendere le conoscenze basi del servizio, le conoscenze dei luoghi, delle persone che lavorano qua e per conoscere bene anche tutti gli ambienti. E poi fanno anche la formazione militare qui, come abbiamo visto ieri, le reclute che si allineano e iniziano a fare queste esercitazioni in divisa blu. Meta r-rekluti jgħaddu mill-eżamijiet u jieħdu l-ġurament tal-ħatra, jibdew jaħdmu b'dan il-mod. Allora, un turno di servizio più o meno dura tra 6 e 8 ore durante il giorno, può essere mattutino, pomeridiano, finire anche la sera. Noi facciamo di solito 6 giorni di servizio, dunque 6 giorni di servizio, dopo i 6 giorni di servizio ci sono 3 giorni di riserva dove rimaniamo a disposizione per i servizi straordinari. Fl-okkażjoni tal-500 anniversarju tal-Gwardja Svizzera, bejn April u Mejju 2006, 80 ex-gwardji mxew minn Bellinzona fin-nofsinhar tal-Iżvizzera lejn Ruma sabiex fakru l-marċ tal-ewwel 150 gwardja Svizzera oriġinali li kienu bdew dan is-servizz papali fl-1505. Dan l-avveniment kien preċedut minn ċelebrazzjonijiet oħra f'Luzern, inkluż reli għal gwardji veterani u d-diesa. Iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra sabiex dawn is-soldati isru membri sħaħ tal-Gwardja Pontifiċja Svizzera issir kull 6 ta' Mejju ta' kull sena. Għaliex fis-6 ta' Mejju? Dan iseħħ sabiex ifakru meta nhar is-6 ta' Mejju 1527 147 minnhom kienu mietu jiddefendu lil Papa Clement VII f'attakk kbir li kien seħħ fuq il-Belt ta' Ruma. Dakinhar, dawn is-soldati kienu għenu lil Papa jaħrab mill-Palazz Apostoliku u wasluh f'Kastell Sant'Angelo għall-aktar protezzjoni kontra l-illa tal-armata tal-Imperatur Karlu V. Questa è una data per noi importantissima, il 6 maggio del 1527, perché Carlo V invase Roma con i suoi lanzichenecchi, i famosi lanzichenecchi che portavano distruzione e saccheggio ovunque andassero. Ed è una data importantissima per noi perché in quella data, il 6 maggio, un gruppo di mercenari svizzeri, all'epoca ancora non eravamo guardie, protesse Clemente VII da Carlo V dal saccheggio di Roma. Riuscirono a condurlo in salvo mentre Roma veniva distrutta e devastata da Carlo V e grazie al sacrificio di queste guardie Clemente VII ebbe salva la vita e da lì è nato il corpo delle guardie svizzere pontificie. Noi ci troviamo di fronte alla cappella della Guardia Svizzera, al di sotto dell'appartamento pontificio, e tra la cappella e l'appartamento pontificio c'è il passetto di borgo. Si vedono i fori, i spari, segni di battaglia
probabilmente ecco, avvenuti durante il sacco di Roma del 6 maggio 1527, dove 42 mercenari svizzeri salvarono Papa Clemente VII a Castel Sant'Angelo. Dakinhar, ma dawk is-soldati qalbina kien telef ħajtu anke l-kmandant tagħhom, Kaspar Roist, li kien safa ferud f'dak il-ġlied fejn illum tinsab il-pjazza dei Protomartiri fuq in-naħa tal-lemin tal-Bażilika li kienet għadha kif bdiet tinbena. Il-kmandant Kaspar Roist kien sefa midrub mill-Anzikeneki, is-soldati tal-Imperatur Karlu V. Iddeċida li jirtira d-dar sabiex jiddewwa. Imma is-soldati tal-Imperatur Karlu V segwewh, daħlu d-dar u qatluh quddiem martu. Waqt din il-parata speċjali u li jibqgħu jiftakruha għal ħajjithom kollha, kull rekluta jitlaq quddiem il-kmandant tiegħu u filwaqt li joħroġ 3 iswaba mill-pala ta' idu l-leminija b'simboliżmu għat 3 membri tas-Santissima Trinità u bil-pala tal-id ix-xellugija iżomm id-drab tal-bandiera tal-Gwardja Svizzera, jaħlef li jkun lejali u li jiddefendi lill-Papa anke jekk ikollu ċarċar demmu għalih. Wara li tintemm din iċ-ċerimonja, il-membri l-ġodda tal-Gwardja Pontifiċja Svizzera, flimkien mal-membri tal-familja tagħhom, jingħataw udjenza personali mal-Papa, li dak il-ħin iberikhom personalment. Dan il-ġurament jista' jittieħed jew bil-lingwa Ġermaniża, Franċiża jew dik Taljana jew fl-Iżvizzeru. Din il-parata ħafna drabi sseħħ fil-preżenza tal-Papa, tal-kardinali, l-isqfijiet u l-lajċi li jaħdmu fil-Kurja Rumana. Ma nixxi ngħidu, il-membri tal-familji tar-rekluti ikunu mistiedna wkoll. Ħafna drabi jattendu wkoll Svizzeri li fil-passat ikunu servew f'din l-istess armata. Ħaġa tajba rari tintesa. Dan hu l-każ tal-Gwardja Svizzera Pontifiċja, l-iżgħar korp militari li jiddefendi wieħed fost l-iżgħar stati. Il-membri tal-iżjed armata antika baqgħu jonoraw lill-kmandant Kaspar Roist u l-146 gwardji oħra li mitu martri sabiex il-Vigarju ta' Kristu fuq l-art Clement VII jibqa' ħaj. Io, alla bandiera mancherella, giuro, osservare fedelmente, realmente e onorevolmente tutto ciò che in questo momento mi è stato detto, che Dio e i nostri santi padroni mi assistano. Was in der Familie erhalten hat oder was im Religionsunterricht gelernt hat oder was vielleicht in einer katholischen Jugendgruppe
Wichtig ist einfach, dass ein Gardist offen ist dazu. Unser Glaube ist nicht eine Idee, sondern er soll helfen, dass wir in eine lebendige Beziehung mit Jesus Christus und mit Gott kommen. Għamlu dan sat-telf ta' ħajjithom. Il-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ gwardja Svizzera Pontificia, il-ħajja tagħhom hija avventura. Li tiltaqa' ma' Kristu hija avventura wkoll. Il-fidi tagħti kwalità unika lil dawn il-gwardji.